Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nilqakom għal dal-kontenut ġdid. Dal-kontenut ġdid ħajitratta il-fenomenu tat-tisfir bil-lejl u għaliex m'għandekx issafar bil-lejl. Il-leġendi ġejjin minn żmien il-qedem, minn żmien is-Sumeri, l-Aztek, l-Eġizzjani, kull kultura li kien hemm fil-passat fejn daw jiddiskrivu li jekk inti issaffar bil-lejl affarijiet ħżiena jiġru. Nieħdu l-Iżlam. Fl-Iżlam jeżisti l-ġinn. Il-ġinn huwa speċi ta' xitan. Hemm ġinn raħmani u hemm ġinn ħarami. Hemm ġinn tajjeb u ġinn ħażin. Daw il-ġinn jieħdu forom differenti. Hemm ġinn tal-arja, ġinn tal-ilma, ġinn tan-nar, hemm ġinn li jibdel il-forom, jista' jsir kelb, pasfur, qattus, dak kollu li jaħseb moħħok huwa sejf biex lilek itik-comfort, imma fl-istess ħin ikun qed iħaresek. Il-ġinn inqablu mal-ħares hawn Malta fejn dak il-fenomenu li jimbutta xi ħadd fit-taraġġ jew jerfa' xi ħadd u jaqtaw minn mal-art kif ukoll jikkontribwixxi għal fantażma storbjuż, poltergeist. Il-poltergeist ġejja minn kelma Ġermaniża li jfisser fantażma storbjuż fejn l-istess fenomeni jisom għandhom correlation bejniethom li jitrikkjaw il-bniedem u jġaluh jibża. Issa, il-fenomenu tat-tisfir bil-lejl. Fl-Iżlam, meta xi ħadd isaffar bil-lejl jgħidulu toqgħodx issaffar bil-lejl xi jiġi l-ġinn għalik u jieħdok. Kif għedna l-ġinn ma tistax tkun taf kif ħajjidillek. Fl-aħħar snin kien hawn każ partikolari hawn Malta u mhux ħanidħol fid-dettall jekk itfittxu ħassibu bħalma sibt jiena. Apparentement kaċċatur u nassab ħareġ fil-għodu kmieni biex imur għall-passatemp tiegħu u ma kienx irritorna lura sa flaxija. Meta bdew it-tfittxijiet għalih, dan ma nstabx, però nstab xi jiem wara ġo post li kien diġà investigat. Awtomatikament f'moħħi qed jiena la dan huwa kaċċatur u nassab ħajkellu forma ta' xi ħajjat biex jiġbed l-asafar. Jaf ukoll forsi jimita xi għasfur bleħnu u għalhekk għamilt korrelazzjoni ma' dan il-każ. Ma' dan il-każ ukoll hemm il-fenomenu tal-Missing 411 li jinvestiga David Paulides. David Paulides huwa investigatur privat fejn investiga in-nies li jiebu mix-xejn u hemm il-fenomenu tat-tisfir. Kif ukoll jissemma diversi drabi fejn il-persuna tkun qiegħda ssaffar fejn letteralment il-persuna li tkun qiegħda ssaffar tisparixxi f'ħakkatajn. Il-fenomenu tat-tisfir huwa wkoll marbut mal-Jawi, mal-Yeti u kif ukoll magħruf bħala Bigfoot. Il-Bigfoot huwa magħruf li jsaffar u jimita n-nies. Hemm leġendi wkoll li jgħidu l-Bigfoot jisraq in-nies u jżommhom bħala pets. Kien hemm każ partikolari fl-4 ta' Marzu tal-1946 fil-Brażil f'Arazani, Guam. F'Arazani, Guam kien hemm il-karnival u daw il-karnival jiċċelebraw fejn raħas sħiħ jinżel u jiċċelebra dal-avveniment. Ġiex irġiel iddeċidew li ma jmorrux il-karnival imma marru jistagħdu. Dak iż-żmien ma kellhomx il-mezz tal-karozza f'dal post imma kellhom il-mezz taż-żiemel. Wara li jagħmlu qabda sew iddeċidew li jirritornaw lura bil-mod. Ġara li f'nofs it-triq daw kellhom jinfirdu u kulħadd qabad triqtu lejn daru rispettivament. Wara li nfirdu l-individwu partikolari beda jsaffar fuq iż-żiemel. Beda jesperjenza bħal xi ħaġa tqila fuqu, xi ħaġa tosservaħ u tiffollowjah. Dan tant kemm ħassu skomdu li qabad iż-żiemel u beda jiġri lejn daru. Il-mara tiegħu kienet ħallitlu tieqa miftuħa biex kun jista' ikollu aċċess għad-dar u kif wasal fejn id-dar qabeż ġod tieqa u ħaseb li ħajkun safe, ħaseb li dak il-feelings komdu ħajitlaq. Imma ġara li ma telaqx. Iddeċida li jdur lura iħares lejn it-tieqa minn fejn daħal u ra figura sewda. Dil-figura sewda sparatlu dawl u laqtitu. Wara li ġara dan kollu l-individwu geżwer kutra miegħu u ma felaħx jitkellem. U kien jaf li oħtu qiegħda d-dar. Talaq jiġri fejn id-dar toħtu u beda jħabbat fuq il-bib sakemm fetħitlu.
Oħtu kienet imbezza fl-istat li kieniet u provat tkellmu u ma bidix weġiba. Kif ratek oħtu telqet tiġri u marret issib ġiex uffiċjali li kienet taf li qegħdin hemm, tabib u pulizija, u kif waslu fuq il-post, it-tabib beda jisimgħu jgħid jaħraq, u ma kienx qed jifhem it-tabib għax kienet jgħid. Da ġabruh u tefgħu ġo trakk u saqu bih sija u nofs għall-eqreb sptar. Kif wasal fl-isptar, bdew jisiru l-interventi neċessarji fuqu biex jaraw x'għandu ħażin, bdew ituh il-morfina biex jitaffulu l-uġieħ u wara li kien ikkalma mill-uġieħ seta' jitkellem u beda jirrakkontalhom x'ġara. Waqt li kienet jirrakkontalhom x'ġara, dal-individwu il-ġilda bdiet tiġi kollha bżieżaq u bdiet taqalu kollha. Infatti parti minnhom waqt li kienet jitkellem mat-tabib kellu x'tidaq jidher. Wara dan kollu ma kienx hemm ta' għamalih u ġismu beda jaqa' biċċiet u awtomatikament miet. Wara li għaddew xi jiem saret investigazzjoni militari fejn skoprew li dal-individwu fil-Brażil kien intlaqat jew kellu impatt radjoattiv minn xi ħaġa li kkawżawlu li ċ-ċelluli ta' ġismu imutu kollha. Dal-fenomenu tat-tisfir milli jidher qiegħed mifrux mad-dinja kollha. Storja interessanti hija dik li jsejħula ir-Rock Apes tal-Vjetnam. Fejn fil-bidu tal-gwerra tal-Vjetnam, is-soldati Amerikani kif ukoll dawk tal-għadu kienu qed jintaqgħu ma' speċi ta' bniedem b'dembu twil fejn kien magħruf li jsaffar chirping sound. Kif ukoll ġebel jaħbad ma' xulxin. Imma l-iktar ħaġa interessanti hija t-tisfir. Meta daw l-Amerikani sparaw fuqhom, sabu li daw l-esseri bdew għadbu l-ġebel biex jirritaljaw kontra l-Amerikani. Mill-pletun Amerikan li kien hemm waqt dan l-encounter, bosta soldati sofrew xi ġrieħi u kellhom jirtiraw. Wara l-gwerra tal-Vjetnam kienet saret investigazzjoni biex jaraw eżattament x'kien dal-fenomenu. Fejn skoprew l-Vjetnamiżi kienu aware tagħhom minn ħafna qabel u n-nies tal-post kellhom isem għalihom ukoll. Fiċ-Ċajna insibu l-Jeren. Ma l-Jeren hemm diversi leġendi marbuta fosthom il-monks taċ-Ċajna kif ukoll il-bdiewa tal-post. Il-Jeren huwa magħruf li jibda bit-tisfir u mbagħad ikompli bħal każijiet l-oħra iħabbat il-ġebel ma' xulxin u l-injam. L-Amerikani nattivi kellhom diversi leġendi wkoll, fosthom in-Navajo. Navajo tfisser nies tan-naħa l-oħra. In-Navajo ma tantx kienu friendly ma' tribujiet l-oħrajn. Kienu jispiċċaw jattakkawhom u billej kienu jgħidu s-saffar għax jiġu tan-Navajo u jattakkawna. Imma fost daw il-leġendi insibu l-istess fenomenu tal-Bigfoot kif ukoll it-tisfir u l-orbs. Jekk hemm xi ħadd hemm barra mis-semmija tagħna li għandu esperjenza waqt li kienet isaffar billej u esperjenza xi tip ta' fenomenu stramp, inħeġġuh biex jikkuntattjana u jaqsam l-esperjenza tiegħu magħna. Nirringrazzjakom għall-li jmiss.